L-erba' filgħodu il-mexxej Laburista ltaqa' mar-rappreżentanti tal-Għaqda Ambjentali din l-Art Ħelwa, għaqda li twaqfet biex tħares il-wirt storiku, ambjentali u artistiku tal-Gżejjer Maltin. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li prijorità ewlenija ta' gvern ġdid ser tkun il-kwalità tal-arja. Tkellem dwar it-tensjoni li teżisti bejn l-iżvilupp u l-ħarsien tal-ambjent u qal li jeħtieġ li l-proġetti li jsiru ikunu proġetti li jagħmlu sens u li minnhom tgawdi l-komunità kollha. Qal li għandha tingħata importanza akbar lil manutenzjoni ta' proġett milli lil pompożità ta' ċerimonji ta' tnedija. Saħaq li għandu jkun hemm espansjoni tal-public-private partnerships għaliex il-qasam ambjentali ukoll għandu potenzjal. Meta kien mistoqsim il-ġurnalisti dwar ir-reklamazzjoni tal-art, il-mexxej Laburista qal li l-MEPA għandha f'idejha rapport li juri li proġetti li fihom ikun hemm element ta' reklamazzjoni jistgħu jitwettqu mingħajr dannu għall-ambjent. Iżda l-MEPA għal Joseph Muscat qed tifaċċa pressjoni biex iżomm moħbija dawn ir-rapporti u qed tgħid li proġetti bħal dawn mhumiex kummerċjalment vijabbli. Dwar il-wirt storiku u kulturali, il-mexxej Laburista rrikonoxxa illi sar ħafna progress u xogħol tajjeb u gvern ġdid se jkun qed jimxi fl-istess direzzjoni. Temm jgħid li jeħtieġ li jingħata aktar spazju lis-settur privat u lil-għaqdiet mhux governattivi biex flimkien naslu u niksbu aktar riżultati pożittivi. Min-naħa tagħha Simon Mizzi, President ta' din l-Art Ħelwa, qalet li dawn il-laqgħat ta' dialogu għandhom iservu bħala skambju ta' ideat fil-proċess ta' tfassil tal-politika tal-partiti politiċi għaż-żmien li ġej.